Inselmilkom. Dan il-blok, se nitkellmu b'żewġ rapporti li ħarġu l-credit rating agencies Fitch u Moody's din il-ġimgħa. Waħed minnhom huwa rating, jiġifieri tagħna marka, li fil-fatt niżluha marginalment minn A+ għal A. Biex ħaġa li wieħed jieħogos biha, però meta jara x'inhuma r-raġuni warajha, wieħed irid jifhem illi dan l-assessment tagħhom għall-inqas huwa realistiku ta' sitwazzjoni kif wieħed ra ftit qabel u anke ftit wara l-elezzjoni. Raġuni hija illi d-dejn ta' Malta għadu li ju, xi ħaġa li nafu biha, u li wieħed irid jindirizza però bil-mod il-mod biex ma nagħtux skossi u sagrifiċi żejda lil pajjiżna. It-tieni nett għandek ukoll biljun li jinna nsemmu ħafna dak li jgħidulhom contingent liabilities, jiġifieri għalkemm huwiex dejn tal-gvern, huwa dejn tal-parastatali tal-gvern, però li jagħmel tajjeb għalihom il-gvern. U t-tielet waħda hija li għandna korporazzjoni kbira imdejna li għadha mhix ristrutturata. Dan ir-rapport ħareġ qabel ma ħa inkonjizzjoni il-deal li l-gvern jinkella biex nagħdu hekk il-Prim Ministru mar iċ-Ċina biex jagħmel dak il-konvenju li beħsiebu jirristruttura l-Enemalta u għalhekk jindirizza il-problemi li qegħdin isemmu Fitch f'dan ir-rapport. Li ngħidilna konfidenza illi din il-mossa, din il-fatt meta jmorru l-Parlament u jiġi approvat, din ristrutturazzjoni tal-Enemalta u tas-settur tal-enerġija sa joħroġna minn dawk il-fatturi li Fitch stess qed jgħid qed iniżluna l-isfel. Għandek minnaħa waħda għandek il-fatt illi korporazzjoni kbira globali Ċiniża sa tidħol mhux biss tagħti injection u allura tħallas ftit mid-dejn fejn naf beħet wieħor 200 miljun biex ngħidu hekk tad-dejn tal-Enemalta li mbagħad imur li jinżel minn dak il-biljun li għandu l-pajjiż il-gvern qed jagħmel tajjeb għalih. Però meta mbagħad din il-korporazzjoni Ċiniża tidħol partner mal-gvern Malti f'din il-korporazzjoni Enemalta terfa wkoll terz beħet u ieħor tal-pis u allura twaqqa il-pis li għandu l-gvern. Beħet u ieħor dan il-dejn kbir li l-gvern qed jagħmel tajjeb għalih, beħet u ieħor jinżel għan-nofs u allura tgħin mhux biss li twaqqa id-dejn tal-pajjiż u allura tagħmel il-chances tagħna kif jarawhom ir-rating agencies aħjar. Imma wkoll jirristruttura korporazzjoni li kull ma sena wara sena dejjem tagħmel it-telf. Min-naħa l-oħra għandna rapport ta' Moody's illi din id-darba qiegħed jagħti ir-rapport tiegħu dwar dan il-fatt. Jiġifieri qiegħed juri il-ferħ tiegħu, il-pjaċir tiegħu, qed jgħid li qed baqa' riski għaliex inti biex tasal dejjem għandek ir-riski li nirristrutturaw u nbidlu s-sors tagħna minn dak taż-żejt għal gass. Imma wkoll biex biss li ngħaddef l-arja u jwaqqa it-tariffi xi ħaġa li jilna jwedu minn qabel elezzjoni, imma t-tieni nett illi jġib il-korporazzjoni b'saħħitha l-Enemalta li tlaqniha fi stat ta' falliment. Jiġifieri Moody's ir-rapport tagħhom mhuwiex dwar li jagħti rating imma dwar dan il-fatt ta' dan id-deal illi kulħadd qiegħed jistenni. Il-gvern Ċiniż illum huwa il-pajjiż huwa t-tieni wieħed b'saħħtu fid-dinja, mhuwiex iċ-Ċina ta' dari ta' 20, 30, 40 sen ilu, moderna, teknoloġija avvanzata b'investimenti kbar ta' triljuni li qegħdin jinvestu mad-dinja kollha, mal-pajjiż tad-dinja kollha. Wieħed jistaġeb għaliex qabżu lill-Malta fil-passat, f'reċenti, milli għaliex ġew illum. Għaliex huwa l-oġġettiv tagħhom li jifirxu l-investimenti fuq il-pajjiżi kollha. Xi ħaġa li naħdu pjaċir, aħna dan id-deal mhux biss sa jgħin id-dejn u anke lill-kooperazzjoni, imma se jagħti chances kbar oħra ta' proġetti oħrajn li sew il-pubbliku, is-settur pubbliku ma iżjed u iżjed is-settur privat jista' jieħu partnership mal-gvern li jkompli jiġġenera t-kabbir ekonomiku u jikkrea ix-xogħol. Niqaf hawnhekk u nsellmilkom.